Leslie Valletta, raġel ta' 41 sena mill-Isla, ma natax il-ħelsin mill-arrest u baqa' jinżamm arrestat fuq akkużi li abbuża sesswalment żewġ tibniet ta' 10 u 12 sena. L-imputat tressaq il-qorti s-sibt filgħodu, akkużat li x-xahar li għadda uża l-internet biex ikkomunika mat-tifla ta' 12 sena. Allegatament għalilha biex jiltaqgħu ikollhom x'jaqsmu flimkien sesswalment u jikkorrompu tifla ta' xar snin. L-Ispettur Joseph Busuttil spjega fil-qorti kif il-ġenituri taż-żewġ tibniet marru għand il-pulizija war li waħda mit-tfal qalet lil kuġinwa bil-każ. L-Ispettur xehed li filwaqt li l-akkużat mess li t-tifla ta' 10 snin ma' tifla ta' 12 sena kien hemm penetrazzjoni. L-allegat abbuż seħħ bis-Sweet Supermarket f'Ħal-Qormi u ħdejn il-baħar Furtilajn. It-talba l-arrest ġiet miċħuda fl-isfond tal-gravità tal-każ u biex tingħata protezzjoni lil minuri. Il-Maġistrat innota li l-akkużi ġorru pena sa' 5 snin ħabs. Il-qorti ħarġet l-ordni biex l-ismijiet sa' tfal ma jixxandrux.